Is-sok tal-investiment fil-korp tal-Pulizija biex ikompli jsaħħaħ il-preżenza tiegħu fil-komunità u jkun mhux biss ta' servizz aqwa imma joffri wkoll ambjent aħjar lil uffiċjali tal-Pulizija. Dan billi reġa' fetaħ il-bibien tal-Assa tal-Gżira wara xogħol estensiv ta' rinnovar kif l-Assa kienet fi stat ta' abbanduna l ħafna snin. Blan hu li toffri servizz u tissaħħaħ is-sigurtà residenti Gżirjani u l-madwar. Il-Ministru Byron Camilleri tenna li qaddaqs illum il-korp tal-Pulizija ma kellu preżenza qawwija fil-komunità u li dan il-Gvern qed ikompli jsaħħaħha bi proġetti bħal dawn. Dan jingħaqad ma' preżenza qawwija fil-komunità illi qiegħda twassalna wkoll sabiex pajjiżna fl-aħħar snin mhux biss tnaqqas imma żamm kostanti it-tnaqqis fil-kriminalità. Ukoll qed noffru ambjent aħjar lill-membri tal-Korp tal-Pulizija illi mhux biss saħħaħna drittijiet tagħhom iżda anke l-ambjent tagħhom fil-post tax-xogħol. Ix-xogħlijiet li ġew konklużi fil-Gżira jingħaqdu ma' bosta xogħlijiet oħra li għaddejjin fuq numru ta' sess fosthom fl-imsida l-Ħamrun, ir-Rabat u l-Imtarfa li minn uffiċċju tal-Pulizija tal-Komunità ser jinbidel fit-tieni Domestic Violence Hub fil-pajjiż fost oħrajn. Dan fi sfond li fl-aħħar snin il-Gvern fetaħ qassa tal-Pulizija ġdida State of the Art f'Marsa Scala, fetaħ l-ewwel Gender and Domestic Violence Unit f'Santa Luċija, għamel rinnovar totali f'numru ta' qases bħal dawk ta' Marsalforn u Siġġiewi li llum qed joperaw 24 sija fil-ġimgħa filwaqt li beda qases sekondari li tradizzjonalment kienu jkunu magħluqa u bdew jiġu konvertiti bħala uffiċċini tal-community policing filwaqt li fetaħ oħrajn ġodda bħal dak f'Marsa Xlok, dan filwaqt li ġiet ukoll introdott tal-faċilità ta' remote reporting fejn persuna jkun jista' jagħmel rapport mill-kumdità ta' daru filwaqt li xorta waħda jkollu komunikazzjoni mal-Pulizija anke b'mod virtwali. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa tenna li dawn ix-xogħlijiet huma ntiżi biex jipprovdu post tax-xogħol komdu għall-Pulizija. L-assess tal-Pulizija, il-postijiet li noħperaw fihom ikunu postijiet fejn il-Pulizija jħossuhom komdi, motivati għaliex fl-aħħar mill-aħħar is-servizz offrut il-pubbliku ikunu qed aħjar. U dak huwa li fl-aħħar mill-aħħar qed jikkontribwixxi għall-outcome li neżistu għalih. Li nkomplu nagħmlu minn pajjiżna fost iktar pajjiżi sikuri fid-dinja. Da ma ngħidux jien bħala Kummissar tal-Pulizija imma jirrikonoxxuh rapporti dinjin. Fil-fatt mhux biss l-istatistika tal-NSO tajt li 90% tal-poplu Malti Wawċi għandu fiduċja fil-Pulizija, iżda anke Rule of Law Index jgħid li s-sigurtà ta' pajjiżna hija waħda b'saħħitha u jpoġġi lil Malta mal-aktar 10 pajjiżi siguri fid-dinja. Is-Sindku tal-Gżira Neville Ketkuti wkoll laqa dan l-investiment. Illum hija ġurnata speċjali għalina Gżirjani, speċjalment għal residenti li għandna ġewwa Gżira li se jkollna preżenza tajba ta' pulizija ġewwa l-lokalità tagħna. Is-Surġent Rachel Gatt ukoll qalet li issanda l-opportunità li tgawdi din l-assa wara li saru x-xogħlijiet. Entużjasta ħafna biex naħdem f'dan il-post daqshekk sabiħ u jista' jintuż iktar b'mod effiċjenti sabiex inkunu nistgħu nagħtu iktar servizz professjonali lill-komunità u anki aħna flimkien mal-kollegi tiegħi inħossuna ovvjament iktar aħjar b'dan ambjent nadif, sabiħ.